Darba waħda kien hemm mara li kienet furnara. Kienet taħmel ħobs, torti, u kull xorta taħlewiet. Kienet taħdem u titħabat lejlu nar, imma t-tifel tagħha tgħid kemm kien għażżien. Kien fih ġufri daqsiex, imma qatt ma kien jgħinha. Fix-xitwa kien jintelaq qasħan ħdin il-forn u fis-sajf joħroġ bil-qeda fuq l-għadba l-frisk, dejjem jiċċassa u jitgħażżel. Minħabba fekk, in-nies kienu qalgħu ilu Buważżu. Huma deħlin u ħerġin il-forn, in-nies kienu jgħidulu: Minn hemm u għamel xi ħaġa, Buważżu. Murati daqqatit lill-ommok. Għaf li inti tassew Buważżu. Imma Buważżu ma kienx jagħti każhom u jibqa' hemm jiċċassa fil-vojt. Iżda darba waħda f'nofs Awwissu tant għamlet sħana li anki Buważżu tħajjar imur iduq l-arja tal-baħar. Sema li xi ħadd isemmi s-sajt u f'daqqa waħda qal lill-ommu: Ma, tħajjar timmur nistat. Ommu baqgħet skantata u tgħid kemm ferħet. Isa, dan tassew miraklu. Ha, aqbad il-flus fidejk. Mur ixtri qasba tas-sajt u wara x'għandek bżonn iktar. Buważżu ma xtara qasba u xlief u telaq jiġri lejn nixatt il-baħar. Mid-dera Buważżu kien xortih tajba ħafna. Lanqas laħaq xeħet ix-xlief fil-baħar li ma qabbax ħut tal-ġmil tagħha. Wara ftit l-oħra u oħra u oħra. U kull waħda li jaqbad tkun akbar u isbaħ minn ta' qabilha. Il-marelli kemm qed naqbad ħut? Kemm se tieħu gost bihom ommi? Fl-aħħar net Buważżu qabad ħuta li tant kienet kbira li ħass il-qasba se tinqasam. Mhux biss kienet kbira, imma kienet ħuta tal-ħaġeb. Kella l-kuluri kollha tal-qawsalla u meta beda jdawwara f'idejh, il-kuluri kienu jinbidlu u jsiru minn lewn id-deb. Buważżu xeħet il-ħut kollu ġol-qoffa u talaq ferħa lejn id-dar. Ommu bil-kemm ridet temmen. Alla jbirek xi ġmil ta' ħut qbad. Ara dik il-ħuta l-kbira kemm isabiħa. Dik qatt ma rajt bħala. Ma, tafx kont qed naħseb? Din il-ħuta l-kbira net semmur nagħtiha lis-sultan. Iva, sew tagħmel ibni. Mur fittex biddel u ħudielu kif għadha friska. Buważżu mar fittex inħasel, għaxxir il-leħja u libes libsa ġdida. Meta mar qudiem ommu bil-kemm arfitu taqs kemm kien jidher nadif u gustus. U bil-ħuta l-kbira ġol basket Buważżu telaq għand is-sultan. Malli s-soldati ġew jaraw x'kellu bżonn u wrihom dik il-ħuta, dawn batu malajra l-kok tal-palazz. Il-kok ukoll baqa' skantat. Din ħuta rari ħafna. Qatt f'għomri kollu ma rajt ħuta isbaħ minna. U b'dik il-ħuta f'idejh, il-kok telaq jiġri quddiem is-sultan. Kull min jara dik il-ġmil ta' ħuta kien jibqa' skantat. Anke s-sultan berra għajnejh u qalilhom biex imorru jsejħu lil dak il-ġuvri li kien qabada. U hekk Buważżu sab ruħu quddiem is-sultan. Ersaq lil hawn ġuvnot. X'ismek? Fejn toqgħod? Buważżu qallu li ommu kienet furnara u li hu qatt ma kien mar jista' tqabel. Sadattant, il-kok ħalħuta fl-kċina u beda jipprepara biex isajjara. Imma baġeb kbir tiegħu malli l-kok fetħilha żaqqa jitfaċċa ċurkett daqsiex. Ara xi bċejjeġ dawn. Dan iċ-ċurkett tal-prinċipessa. Tilfitu xi xarejn ilu u tgħidx kemm kienet bkiet, daqs kemm kien għall-qalba. U l-kok reġa' tara iħaffef biex jgħid b'kollox lis-sultan. Kulħadd baqa' skantat bis-sejba ta' dak iċ-ċurkett u meta s-sultan bata l-prinċipessa, din tgħidx kemm bdiet taqbeż bil-ferħ. Imma mhux hekk biss. Meta rat qudiemha lil dak il-ġuvni gustus li kien sabla ċ-ċurkett għażiż tagħha, il-prinċipessa minnu fiha degrazza miegħu. U ġara dak li dejjem jiġri fl-istejjer. Buważżu u l-prinċipessa tarsu u ftit xhur wara żewġu. U minn dak l-qudiem Buważżu ma baqax aktar Buważżu. Dak nar tat-tieġ ommu qaltlu: Qed tara ibni, min iwarrab las u jmiton u għax-xogħol dejjem isib premju sabiħ jistennih.